Il-proġett tas Central Link kompla miexi b'ritmu maġġel kif bħalissa l-ħaddiema qed jiksu l-asfalt il-korsiji l-ġodda li waslu sar-roundabout li hemm fil-bidu tat-tella tas-Saqqajja fil-limiti tar-Rabat. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Infrastruttura u Trasport Ian Borg spjega li korsiji oħrajn ġodda fejn hemm l-isptar Monte Carmeli għadhom kemm tlestow bl-asfalt il-ġimgħa l-oħra u diġà bdew jintużaw. Qal wara dan ix-xogħol hemm ħidmet il-ħaddiema. Saħaq li fuq il-proġett tas Central Link qed jaħdmu mal-mitt ħaddiem. Kulħadd irid iżomm f'moħħu li dawn ix-xogħlijiet huma possibbli anke u grazzi għal ħaddiema li qed jaħdmu fuqhom. U allura insaħħu l-ħaddiem billi l-ewwel nett nirrikonoxxu dak li qed jagħmel u nirringrazzjawh. U hekk għamiltillhom jiena ġejt hawnhekk fuq Central Link, proġett ambizzjuż, proġett kbir, proġett li ħajkun qed ibiddel il-ħajja tan-nies illi jivvjaġġaw minn hawnhekk għax ħajfrankaw nofs il-ħin fit-traffiku. Bħalissa dejn l-aħħar xogħlijiet sabiex fil-jiem li ġejjin jinfetħu aktar korsiji ġodda bejn Taqali u Ħattart. Il-Ministru Borg qal minn jumejn ilu l-korsiji fid-direzzjoni tan-nofsinhar tat-triq bla isem fl-inħawi tal-Ħemsija bejn triq il-Buqana, l-Imtarfa u triq l-Imdina ingħalqu biex jinbnew ukoll mill-ġdid. Ġie spjegat li wara li tlesta x-xogħol fi triq Ħattart bħalissa l-kuntratturi tal-proġett għaddejn ukoll bil-bini mill-ġdid ta' triq is-Safran u triq in-Nutar Żarb. Il-Ministru Ian Borg qal li f'dawn it-toroq l-Aġenzija Infrastruttura Malta qed issaħħaħ ukoll is-sistemi taħt l-art tad-distribuzzjoni tas-servizzi lid-djar tal-inħawi filwaqt li tibni bankini ġodda b'aktar aċċessibilità fost faċilitajiet ġodda oħrajn. Il-Perit Ruben Sammut spjega kif wara li tlestow ċertu xogħlijiet it-toroq se jinfetħu għat-traffiku. Qegħdin isiru xogħlijiet fuq it-tieni karreġjata, ġifieri l-karreġjata l-ġdida li taqqat ir-Rabat ma' Ħattart. Dan ix-xogħol mistenni jkun lest daw il-ġranet li ġejjin u tinfetaħ mill-ewwel għat-traffiku sabiex inkunu nistgħu nibdew ix-xogħlijiet fuq il-karreġjata l-antika. B'investiment ta' 55 miljun euro l-proġett ta' Central Link se jkun qed inaqqas il-ħin tal-ivvjaġġar bin-nofs billi jinbnew mill-ġdid 13 junction jitneħħu 4 sistemi ta' traffic lights u jiżdiedu aktar minn 7 kilometri f'korsiji ġodda.